Festival Zigużajk huwa festival li jrawem l-tfal fis-settur artistiku dan fil-waqt li joffri valur importanti ħafna għal pajjiżna. Il-ġimgħa filgħodu fi spazju kreattiv fil-Belt Valletta ġimniedi wieħed mill-aktar avvenimenti importanti li jkollna matul is-sena, ir-raba' edizzjoni tal-Festival Zigużajk u bid-differenza snin li għaddew dan l-istaġun ta' Zigużajk se jara r-ritorn tal-ispettakli għall-iskejjel. Dan se jsir sabiex l-edukaturi jintroduċu dak kollu li joffri s-settur artistiku lill-istudenti. Din is-sena dan il-festival se jkollu għażla vasta ta' avvenimenti għat-tfal kif ukoll għall-familji. Dwar dan kollu tkellimna ma' Daniel Azzopardi li huwa d-direttur artistiku ta' Spazju Kreattiv. Għaldaqstant matul dawn ix-xhur li ġejjin ħajkonna 12 proġett differenti minn artisti Maltin renomati imma wkoll qed inġibu wkoll kumpaniji internazzjonali li ħajkunu jippreżentaw ix-xogħol tagħhom għall-ewwel darba ġewwa gżiritna. Allura ħajkun hemm taħlita sħiħa ta' proġetti bejn teatru, mużika, sfin, ix-xjenza wkoll u anke fuq livell interessanti ta' kreattività ta' forom differenti tal-arti fejn it-tfal ħajkollhom mhux biss il-pjaċir li jesperjenzaw l-arti u l-kultura imma wkoll jipparteċipaw b'mod sħiħ li fl-aħħar mill-aħħar ħatejnhom din l-esperjenza l-ħajja futura tagħhom. Daniel Azzopardi sostna li dan l-avveniment ju ħafna xogħol u impenn sabiex ikun hemm programm edukattiv u interessanti għat-tfal u qal li sena wara l-oħra dan l-avveniment dejjem qiegħed jikber u qiegħed ikun ta' suċċess. Festival Zigużajk għandu programm varjat għat-tfal ta' etajiet differenti b'avvenimenti kull xahar u wieħed mill-għanijiet ta' dan il-festival huwa sabiex jiżdiedu l-opportunitajiet tat-tfal fis-settur artistiku.